Pajjiżna jinsab fi kriżi nazzjonali minħabba tuħ tad-dawl, kriżi li qed twassal għal piżijiet ġodda fuq is-saħħa tal-poplu kollu. Hekk qal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu, indirizzata mill-kelliem għall-Enerġija Markent Nisammut, mill-kelliem għas-saħħa Stephen Spiteri u mill-kelliem għas-saħħa mentali u l-kura primarja Ian Vassallo. Markent Nisammut fakkar kif issa il-Labor ilu fil-gvern għal aktar minn 10 snin u għalhekk hemm bżonn li b'mod konkret jaħseb għall-infrastruttura li tkun tiflaħ għall-impatt qawwi li qed tħalli iż-żieda fil-popolazzjoni. Huwa fakkar kif apparti l-tuħ tad-dawl pajjiżna mhux qed ilaħħaq fejn jidħol is-servizz tas-saħħa, is-sistema ta' dranaġġ, it-traffiku enormi u l-pis tal-għoli tal-ħajja. U quddiem din il-kriżi għandna gvern laburista li huwa medi biss fil-ġlied intern. Illum in-nies qed jaraw bajnejhom u qed iħossu bidejhom ir-riżultat tal-falliment tal-gvern ta' Roberta Bela, tal-Ministru Mirjam Dalli fil-politika tal-enerġija. Qed jarawh fid-dlam li qed jesperjenzaw kuljum u qed iħossuh fl-għaraq nieżel magħhom kuljum. Lejl u nar. Dan huwa l-frott tal-inkompetenza, tan-nuqqas ta' pjanar, tal-korruzzjoni ta' dan il-gvern. Il-kelliem għas-saħħa Stephen Spiteri tkellem dwar il-bżonn li min imexxi pajjiżna jkun iktar responsabbli għal dak li għaddejn minnu. Dan kif il-tuħ fil-provvista tal-elettriku qed jolqot lil eluf ta' familji u anke lil bosta ħaddiema u qed jaffettwa wkoll l-istat tas-saħħa tal-persuni. Huwa qal li bosta individwi jiddependu fuq l-elettriku biex jieħdu trattament li għandhom bżonn għal kundizzjonijiet tagħhom propju mid-dar tagħhom stess. Kien għalhekk li ħafna pazjenti ma setgħux ikomplu bit-trattament minħabba dan il-tuħ tad-dawl. Stephen Spiteri semma s-sitwazzjoni li spiċċa fiha l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn ħafna swali spiċċaw mingħajr AC b'detriment għas-saħħa tal-pazjenti. Politika serja tirrikjedi azzjonijiet immedjati u soluzzjonijiet għal dawn is-sitwazzjonijiet li qed joħolqu sofferenzi lis-soċjetà tagħna meta suppost min imexxi joħloq u jagħti każ illi s-soċjetà tmur għall-aħjar, illi l-poplu ikun qed jgħix aħjar. Min-naħa tiegħu id-deputat Ian Vassallo qal li bosta familji għaddew u għadhom għaddejjin minn martirju kbir minħabba tuħ tad-dawl. Anzjani li spiċċaw anke f'solitudni fil-jieli fid-dlam, pazjenti fosthom dawk li jbatu mid-diabete li spiċċaw bil-magni mitfin u nies li anke spiċċaw tilfu l-appuntamenti tagħhom l-isptar minħabba li ma setgħux joħorġu mir-residenza tagħhom għax il-lift ma kienx qed jaħdem. Huwa tkellem ukoll dwar is-saħħa mentali fejn fost oħrajn fl-Isptar Monte Carmeli il-pazjenti spiċċaw għal sigħat twal mingħajr dawl u dan iqajjem bosta mistoqsijiet fosthom jekk il-generators għadhomx hemm jew jekk hux qed tissirrilhom manutenzjoni. Dan apparti l-fatt li l-pazjenti spiċċaw aktar ansjużi kawża ta' dan il-tuħ ta' dawl. Bħala Partit Nazzjonalista kif dejjem għamilna tul is-snin kollha li anke konna fil-gvern dejjem rajna li pazjenti jiġi l-ewwel qabel kollox u ħanisħu li l-distribuzzjoni tal-elettriku, il-problema tal-overload, naraw li din ukoll tiġi indirizzata għaliex qed teffettwa lilek li inti qed tipprova tgħix f'darek. Il-Partit Nazzjonalista l-darb'oħra ratħar lil ħaddiema kollha tal-Ena Malta li matul dawn l-aħħar jiem kellhom jaħdmu f'kundizzjoni tat-temp mill-iktar estremi sabiex isewwu l-ħsarat li żviluppaw kaġun tal-fatt li l-gvern baqa' ma investix fis-sistema tad-distribuzzjoni.